Fid-dinja, is-snin 60 jibqgħu magħrufin bħala dawk ta' bidliet kbar soċjali, politiċi u anke kulturali, b'differenza iżda snin 60 f'Malta ma servewx biex ġabu magħhom soċjetà aktar miftuħa. F'Malta s-sittinijiet minn barra li kienu ta' dnub il-mejjed kienu snin fejn il-Maltin kontinwament ġew ibbombardjati dwar x'ma setgħux jagħmlu u mhux setgħu jagħmlu. Fil-bidu tas-sittinijiet kien hemm qbil li pajjiżna kellu jimxi lejn it-triq tal-indipendenza u għalhekk kien hemm bżonn li l-ekonomija tkun diversifikata. Settur li ġie identifikat bħala importanti ħafna f'din id-diversifikazzjoni ekonomika kien dak tat-turiżmu. Il-Knisja mmexxija mill-Arċisqof Mikil Gonzi iżda kienet għamlitha ċara li ma kien se jiġi aċċettat li l-wasliet tat-turisti jfixklu b'xi mod il-moralità u d-diċenza pubblika u hawn beda l-inkwiet. Fid-dokumentarju l-ġdid ta' Wan bl-isem l-ilħna tal-kuraġġ, il-ġlieda għad-drittijiet ċivili f'Malta se jinstemaw stejjer ta' nisa li kienu jkunu għall-affari tagħhom. Iżda jiġu arrestati u imresqa l-qorti akkużati li kienu wisq mikxufin, inkluż għax lebsin il-bikini. Folla ta' Maltin irrabjati f'taslima spiċċat tajjar lil żewġ tfajliet bil-bikini bħala ħnieżer maħmuġin. Fil-Parlament saħansitra tresqet mozzjoni biex il-Gvern Nazzjonalista jipprojbixxi l-importazzjoni, il-bejħ u l-wiri fil-kwienet tal-bikinis. It-tri fil-gazzetti kienu jwissu lin-nisa li jew jilbsu sew inkella hemm l-infern jistennihom. Il-bewsu tan-nieq fil-pubbliku wkoll kienu meqjusin bħala skandlu. Iż-żgħażagħ ħaddiema nsara fih dan il-Knisja kienu jmorru fuq il-bajjiet u jinsistu man-nies fuq il-bżonn li jitħarsu l-kmandamenti. Dan fl-istess ħin għexieren ta' films kienu jinżammu milli jintwerew fis-swari taċ-ċinema, waqt li mijiet oħra kienu jitbiċċru miċ-ċensura. Meta fawdex inġibdu xeni tal-film Hieronymus Markin għalmu li rwiefen kollha għax intqal li Malta kienet qed tieħu semm mill-aktar ħażin madwar id-dinja. Dan kollu ħafna aktar f'dan id-dokumentarju l-ġdid ta' Wan fejn ukoll jagħtu l-femiet tagħhom l-eks Prim Ministru Alfred Sant, Dr. Charles Xwiereb, Albert Marshall, Dr. Simona Zoppardi u Rini Lajvira.